Malta għandha waħda mill-ogħla rati ta' nies li jużaw flus kontanti biex iħallsu. Fil-fatt huma madwar 80% ta' tranzazzjonijiet f'pajjiżna li jinvolvu l-flus kontanti. It-teknoloġija madwar id-dinja tavvanza biex ftit mhux biss l-użu tal-flus iżda anke dik ta' ċekkijiet u l-kards tinqata' u minflok tidħol il-kultura ta' trasferimenti online. Pajjiżna miexi lejn dik id-direzzjoni wkoll. Permezz ta' tnedija tal-app Majni, Fexer Financial Services għamlita possibbli li wieħed iħallas permezz tal-mobile. Li innovattiv din l-applikazzjoni wkoll li taqbes il-banek kummerċjali, għalhekk m'hemmx bżonn ta' kont jew rabta ma' xi bank. L-avvanz teknoloġiku jagħmilha possibbli li la darba l-klijenti jirreġistraw b'mod diġitali, immedjatament jinfetaħ kont li minnu jistgħu jitħallsu utenti oħra tas-servizz, kif issrinna d-direttur maniġerjali tal-proġett David Borg Headley. Flok traditional bank account huwa payment account taħt il-Payment Service Directive. Ukoll għandu IBAN number, jiġifieri dak li jkun jista' jirċevi l-flus jew ikollu s-salarju pereżempju jirċevih direttament ġol account, tipikament l-istess bħalma jiġri fil-bank. Jew inkella jista' jirċevi flus kif għadna persuna għal persuna minn mobile għal mobile. Jew Western Union Money Transfer ukoll jista' jirċevih direttament ġol mobile 24/7, jew inkella ipoġġi cash fil-branches ta' FlexServe. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna stqar li biex jiffaċilitaw u jħeġġu l-innovazzjoni, ir-regolaturi finanzjarji kellhom ikunu flessibbli. Dan anke li pajjiżna qed iħares li jnaqqas l-użu tal-flus kontanti fejn saħansitra fi żmien li ġej se tiddaħħal leġiżlazzjoni li tipprojbixxi oqsma ta' kummerċ milli jinnegozjaw bil-kontanti. Hemm tliet raġunijiet, jiġifieri meta tuża il-cash se jkollok evażjoni ta' taxxa ikbar għax m'għandekx dana. Kif ukoll anke għar minn hekk ikun hemm ukoll crime, jista' jkun money laundering. Però l-ikbar raġuni hija l-effiċjenza tal-ekonomija. Meta biex l-ekonomija tagħmel dawn it-tranzazzjonijiet b'mod faċli, il-cash għandu l-kost tiegħu, toqgħod tistorja tagħmlu fejn tagħmlu fid-dar, tibża li se jisrolqulek, titqgħod issarraf eċetera. L-investiment fl-innovazzjoni u r-riċerka tal-kumpanija kienet infaħra mill-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona, li fakkar kif din tagħti kontribuzzjoni essenzjali lill-ekonomija. Investiment bħal dan b'kollaborazzjoni ma' waħda mill-ikbar organizzazzjonijiet fil-qasam tal-IT u l-innovazzjoni u voti ieħor għal Malta bħala post fejn tista' taħdem u tkabbar il-kummerċ saħaq Cardona. Tony Zara, chairman ta' FlexServe, innota li dan il-pass ilu ħolma dawn l-aħħar 20 sena u li issa fil-klima ekonomika preżenti li tistimula l-investiment irrealizza ruħu. Zara saħaq li dan il-kunċett ta' pagament se joffri kompetizzjoni lil banek li se jkunu mġela ikunu aktar kompetittivi.